Żewġ residenti fid-dar tal-Fondazzjoni Rice fil-Belt temmew 50 siegħa ta' xogħol fil-komunità. Dan ħabbritu l-Fondazzjoni stess permezz ta' stqarrija fuq Facebook e kif sostniet l-importanza tax-xogħol komunitarju għal dawk li wara sentenza ħabs ikollhom bżonn jerġgħu jirrijintegraw ruħhom fis-soċjetà. Il-Fondazzjoni Rice tgħin lill priġunieri jerġgħu jintegraw ruħhom fis-soċjetà e kif ikunu waslu biex jiskontaw is-sentenza mogħtija lilhom. One News żar id-dar tal-Fondazzjoni Rice fejn hemmhekk iltaqa' ma' dawn iż-żewġ residenti. Fuq il-kundizzjoni tal-anonimità huma spjegaw l-esperjenza tagħhom tax-xogħol komunitarju u kif ħassew li għenhom. Walla naddafna t-toroq aw ħalluqa, tajna l-ħaxix, naddafna ċ-ċimiterju, kien hemm nies li pa' speċi li għawna, tawna anka x'nieklu wkoll u x'nixorbu. Nies ħassejt li xiftit jew konna mill-qwajn ukoll, għax kien hemm min anka rana qed naħdmu fix-xemx ġabilna nixorbu, kien hemm min ġabilna għall-argument li kellu wkoll u anka dik il-ħaġa li jibdew minn ftit minnhom japprezzaw u li jgħaddu jgħidulek grazzi għax ilu ma jsir. Naħseb is-sodisfazzjon hemm bdejt nara li jisu l-iktar li beda jitla. One News tkellem ukoll mal-amministratur tal-Fondazzjoni Rice Matthew De Giorgio u spjega l-ammont ta' sigħat f'xogħol komunitarju li sar minn gruppi differenti li għaddew mill-programm tal-Fondazzjoni Rice u l-importanza tiegħu. Tajb illi nsemmu wkoll li sa mill-bidu li beda jopera l-programm Rice saru aktar minn 2000 siegħa ta' xogħol fil-komunità. U xogħol li varja minn manutenzjoni, tindif, koordinament ovvjament ma' konsilli lokali, NGOs u aktar, kif ukoll anki talks ġewwa skejjel li kienu speċifikament immirati għal studenti li forsi kienu għaddejjin minn mument ta' turbolenza f'ħajjithom.